Il-vjaġġ tal-unikornu hi storja li bdiet fi-skola u komplet tiżviluppa hija ddur skejjel differenti sa ma sabet posta f'pubblikazzjoni waħda. Din l-istorja għandna unikorni li ġej mill-pjaneta Ġuno li ltaqa' ma' żewġ titfal li jisimhom Katrina u George u dawn għaddew minn ħafna avventuri fil-postijiet fil-fatt li insibu fil-kulleġġ San George Preka. Dawn kellhom kemm avventuri u kemm żvinturi fil-fatt għax l-unikornu kellu stilla li tilifa. U flimkien ma' Katrina u George sabu din l-istilla biex biha seta' jmur lura fil-pjaneta tiegħu. Fuq il-pjaneta Ġuno kien jgħix unikornu abjad daqs is-silġ. Fuq moħħu kellu qarn ileq donnu djamant li kien idoqq il-mużika. Dembu kien twil, lix u kulurit. Darba waħda huwa mexa fuq qawsalla u sab ruħu fuq il-bejt tal-iskola tal-Ħamrun GP. Dan il-ktieb inħoloq minn tim tal-litterizmu fil-kulleġġ San George Preka. Dawn ġiethom il-ħsieb ta' dan il-ktieb kemm xejn differenti mis-soltu li huwa ktieb li jivvjaġġa minn skola l-oħra. Il-vjaġġ tal-unikornu sar minn studenti ta' tielet sena primarja u tar-raba' sena primarja u għalhekk huwa fil-fatt immirat għal dawn it-tfal ta' din l-età. Għalkemm tfal ta' età iżjed baxxa u ftit iktar għolja japprezzawh ukoll. George u Katrina, żewġ studenti li kienu qed jilagħbu fil-bit ħarawh. Itir. It-tfal l-oħra kienu medija jilagħbu u għalhekk għal xi raġuni jew oħra ma setgħux jarawh. Ħin bla waqt, l-unikornu niżel fil-bit ħdejn George u Katrina. Kif it-tfal missewh, il-qamar u l-istilel li kellu fuq daru xelu u sabu ruhom ġo ġnien maġiku. Il-ktieb beda fl-iskola tal-Ħamrun GP li huma għamlu il-bidu tiegħu, beda jvjaġġa minn skola għall-oħra u kull skola żżid l-avventura tagħha u żżid dik il-ħaġa li hija tagħha, il-parti tar-raħal li tikkonċernhom. Sakemm fl-aħħar għand min spiċċa l-aħħar kellu jalaq l-istorja ukoll fl-ambjent tagħhom. It-tfal fil-fatt semmew xi ambjenti mill-raħal li huma ġejjin minnhom bħal pereżempju il-pjazzett u l-knisja, il-ground tal-ħibs pereżempju fil-Fraħar ġdid. Issemmew ukoll il-korsa ta' żwiemel fil-Marsa. Issemmaw ukoll il-qampina tal-assedju fil-Belt Valletta. Ġifieri waqt l-istorja hija għaddejja, l-ambjent fil-fatt tal-istorja huwa l-ambjent li semmaw it-tfal li jinbidel mill-vjaġġ tal-unikornu u ta' George u Katrina. Lanqas ridu jemmnu lil għajnejhom. Dan il-ġnien maġiku imdawwar b'ħafna siġar kbar u għoljin kien jinsab raħal ġdid. It-tfal setgħu jaraw ħafna bandli sbieħ imżewqa b'kull lewn. Quddiem dan il-ġnien lemħu van ta' donuts misbuħ roża. It-tfal kienet setaqalhom żaqhom għal donut x'insemgħu il-melodija ħelwa li bdiet ħirġa minnu. Bosta studenti u akademiċi siru jafu lil Francis Ebeyer mill-kitbiet u drammi tiegħu u mill-istudji li jinkitbu dwaru. It-tim tal-sinna ltaqa' ma' Damien Ebeyer, bin Francis, sabiex isir jaf lil dan id-drammaturgu aktar mill-qrib.
Francis, naħseb appost mill-li jasbu ħafna nies, kien jien kon naraħ kemm xejn mistħi. Però naħseb Francis kien għamel li bl-arti tiegħu bil-kitba ħoloq ċertu image jisu shield, bispeċi u jista' joħroġ minna dik il-self-consciousness u daqsxejn ta' mistħija li kellu. Kien bniedem ġentili ħafna, uman ħafna, u kien persistenti, bniedem persistenti, speċjalment fejn jidħol ix-xogħol tiegħu. Kważi xejn ma jidħol bejn u bejn ix-xogħol. Jien li kien jiffaxxinani wkoll li pereżempju qed semmejja l-karnival. Kien dak il-karattru bdejjem bil-maskla. Ħadd ma kien jaf eżatt min kien. U kien hemm jisu connection bejnu u bejn Marija ta' faċċata. U kienet jisa qalba maqsuma. Allura kien hemm dawk il-karattri, pereżempju Menz, l-istess. Menz għandek dak ir-raġel li jisu għex ħajtu raġel xiel, u għat jisu għex ħajtu iktar fil-ħsibiet, iktar f'moħħu, iktar l-ideoloġija ta' x'għandha tkun il-ħajja. Bat kien hemm George minn allura il-kontrast tiegħu. Missieri kien iħobb naħseb jaraf xi ħaġa minn tiegħu stess u jagħmelhom fil-karattri. Jiġifieri jekk toqgħod tistudja x-xogħlijiet tiegħu, jiftaħ naqal-bieba tal-ġewwieni tiegħu, tar-ruħ tiegħu. U kien iħobb ħafna, ma kienx jgħid I'm a Maltese art writer or an English writer. Kien iħobb jgħid I'm a bilingual writer. Fil-fatt kien għamel monolog jismu The Bilingual Writer as Janus, fejn jesplora l-approach ta' bniedem li kiber tipo b'żewġ lingwi inkollu u jikteb fit-tnejn, u jikteb fit-tnejn tajjeb. Il-ġabra ta' xogħlijiet ta' missieri ġifieri qed ngħidu manuskritti, corrections, drafts, noti, korrespondenzi, artikli għal gazzetti, short stories. Ara, kwalinkwa ħaġa li kiteb missieri qegħdin kollox għandi. Jien issa li kemm finalizzajt dokument fejn għandi 74 kaxxa biex xogħlijiet tiegħu u għamilt jisu arkivu tagħhom. Jiġifieri jekk xi xi ħadd tgħid isma' jien nixtaq nara manuskritt ta' Menz jew ta' Karnival. Jien ikun naf eżatt fejn qegħdin dawn u ngħidlek araw qegħdin. Plus hemm ħafna affarijiet oħra, kif qed ngħidlek dak iż-żmien ma kienx hemm computers, jiġifieri kollox bil-korrespondenza, kollox itri, il-publishers barra minn Malta, meta kien jippubblika l-Amerika, meta kien jippubblika l-Ingilterra, il-proofs jibatulu l-Galli proofs, jikkorreġihom, jerġa' jibgħathom. Hemm affarijiet pereżempju artikli għal magazines barra minn Malta u Malta, translations b'lingwi oħra, pereżempju xogħol tara ħafna postijiet, l-Italja, Franza, l-Ungarija, Ġapan, Polonja. Ġifieri ix-xogħol tiegħu mexa ħafna. Però issa naħseb wasalt f'ċertu punt li issa la nafu eżatt xemm di-dokument li għamilt. Nixtieq li ikunu iktar forsi aċċessibbli għall pubbliku għax jien għalija personalment naħseb li jimbli qegħdin hawn. Ok, vera qegħdin sejf, imma sabiħ li anka student jew akademiku jew riċerkatur. Jgħid isma' ħammur tali post insaqsi għal dawk il-manuskritti, pereżempju fuq naf meta morna l-Mellieħa, u nara kif bdija x'inti għandek, kif beda x-xogħol, l-idejat, u mbagħad kif ix-xogħol forsi nbidel naqra. Il-plot tal-play nbidel daqsxejn. Allura inti tista' tistudja pass pass kull biċċa xogħol li kellu, kif sar u x'naf jien. U kull anke pereżempju hemm karti fuq l-accounts meta kien tella play il-manual. Jekk kienx competition, jekk pereżempju l-atturi kemm ħallasom. It-timetable ta' meta kellhom jagħmlu rehearsals, hemm kollox.
Qabel ma l-Maltin b'xi mod iddeċidew li l-Ingliż u l-Malti għandhom jiġu flimkien, l-Ingliż bħala lingwa tal-Imperu, il-Malti bħala lingwa tal-poplu mis-seklu 9 wara Kristu. Il-Malti kien għadu b'ebda rikonoxximent ta' xejn, però kellu l-aqwa post fil-qalb tan-nies. Mhix lingwa li tgħix għax tiktibha tajjeb bħalma ġaru l-Grik u l-Latin, lingwi famużi u mitu, ma li m'għandha xejn tagħha però hija mitħatta kif ġaru l-Malti u għadu ħaj. Qabel ma il-Maltin iddeċidew b'xi mod fil-periodu tal-gwerra bejn żewġ gwerer il-kbar. Għandu jkun il-Malti ħal post li kien jixraqlu taħt kolonja u flimkien ma' Taljan, però bla rikonoxximent partikolari ta' Taljan. Għax ma ninsabx il-Taljan mbagħad sar pajjiż li Malta kienet fil-gwerra miegħu. Ingilterra saret pajjiż mhux biss li jaħkem, però anke li jiddefendi l-Malta. Għandek xi mod sew ieħor. Situazzjoni li tinħar waħedha, il-Malti bħala lingwa nazzjonali, l-Ingliż bħala lingwa uffiċjali. Din flimkien nittama li hekk jibqgħu ma għandux ikun problemi għas-Sudan. Għadna m'għandunanix kemm qed niżbaljaw. Għadna m'għandunanix kemm il-Malti ħdej pajjiżi oħrajn m'għandux status. Ħdej id-Daniż, ħdej l-Olandiż, ħdej il-Finlandiż, ħdej il-Norveġiż, ħdej l-Ingliż żgħar, ma naħna biss biss. Pajjiżi żgħar hemm kemm trid. Għadna ma bdejniex nirrikonoxxu l-lingwa tagħna bil-kriterji tal-Maċedonja, tas-Serbja, tal-Kroazja, tad-Danimarka, tal-Olanda, kollha għandhom mudell daw. Il-Malti huwa importanti, ma kif pajjiżna mhux bħalhom. Għalsu l-Ingliż, kważi nirrikonoxxi l-Ingliż importanti, anke il-Brexit sa ġib ċentri reperkussjonijiet, imma aħna bħala poplu imxejna b'xi mod però mhux biżżejjed. Il-bniedem jitkellem biex jikkomunika, ġifieri hemm espressjoni x'nixtieq ngħidlek jien jekk jogħġbok ġibli kikra kafè, pereżempju, dik espressjoni. U komunikazzjoni li tifhimni x'għedlek biex iġibli. Il-poeta huwa bniedem li jagħmel dan kollu wkoll, però b'modi differenti. Lingwa vera proprja tal-poeta mhix il-Malti jew l-Ingliż u t-Taljan komplement, però hija il-metafora. Li ħaġa titqabel moħra. Pro ngħidlek jiena x'karriera se taqbad, ngħidlek xi triq se taqbad. Għittetu ser karriera, lingwaġġ tal-poeta, ma lingwaġġ letterali jiftijem kif inhu, plas sinifikat moħbi jiftijem minnu jie. Per eżempju, mexxej ta' parti jisseħ l-eroj tagħna, jew l-iljun tagħna, jew il-kmandant tagħna, jew nkella id-dawl għal Alla huwa d-dawl, mela d-dawl u Alla jitisu bħala xulxin. Jek tibda fid-dawl ta' Alla, jek tibda fid-dawl ta' Alla, tibda fil-Alla, il-livell letterali, il-livell metaforiku, jitħaddam l-xi. Issa, Alla jikteb il-bniem il-poezija. Il-poezija naħseb li jiktibha momenti speċjali, meta huwa imnebbaħ għax hemm bżonn xi ħaġa dawr minn ġewwa u jintensifika bil-modi tiegħu. Kull poezija hija espressjoni ta' moment speċjali. Kulħadd anke minn mhux poeta ta' kapaċità. Ma importax kważi, jesprimu mod poetiku, fisser jesprimu mod sublimi, speċjali, intens. U dan isir sikwit bil-rima, billi kelma taqbel moħra, bil-ritmu, billi kun hemm ċerta beat, għalmen fil-mixi, fil-sfin, fil-taħdid, meta nagħmlu l-vuċi, baxu l-vuċi, meta naġru, meta nitkellmu bil-mod. Hemm mod differenti, però l-poezija mhix dak. Dak huma mezzi, dak huma l-libsa tagħha, ruħ tagħha bil-proprjetà huwa il-kontenut kif edna metaforiku. Allura meta Kristu jgħid jiena raj tajjeb u Kristu ma kienx raj, ma in-naċ tiegħi u Kristu ma kienux naċ, ma kien jibda il-metafora. Kristu fil-fema tiegħi ġie msarraf għax kien poeta. Da jiena sultan, u Pilatu qalu inti sultan, jekk inti sultan tikser il-Kostituzzjoni, ħaqek il-mewt. Però Pilatu ma kundannax lil Kristu, però ħadu biċċajt. Dana qed jitkellem bħala sultan, dana moħħu nies. U ma fetwa il-lut, il-fora li kien hemm qalet sarbu għax qed nemmnu li verament huwa sultan li ħadda kontra sultan tagħna. Il-lingwi huma għodot tal-bnedmin u mhux tal-allat u għaldaqstant għandhom il-limiti tagħhom. B'dana kollu, fuq il-limiti tal-lingwa,
Il-bniedem jagħmilha ta' ħallieq billi jivvinta kliem ġdid biex jaqdih. Il-vokabularju tagħna jibqa' jikber magħna sewwa, il-vokabularju tal-lingwa, u jikber b'żewġ modi ewlenin. L-ewwel mod huwa billi nisselfu kelma mill-lingwa oħra. Mela ikollna bżonn kelma għal friġġ, għal microwave, għal xi frotta ġdida, għal xi tip tal-biż ġdid u nisselfuha. Imma mbagħad hemm mod ieħor li forsi fil-Malti ma tantx jitħaddem imma huwa importanti ħafna. In-neoloġiżmu, jiġifieri li noħolqu kliem ġdid. Neo tfisser ġdid u logos bil-Grik tfisser it-taħdid, il-kliem. Ġifieri l-ħolqien ta' kliem ġdid, li nsawru kliem ġdid. Aħna nagħtu xi eżempji ta' neoloġiżmi, ġifieri ta' kliem ġdid li jinħoloq fil-lingwa. Bil-Malti jinħolqu b'żewġ modi. Jew billi naqbdu erq u nżewġuh ma' forma. Pereżempju l-Professur Aquilina meta fil-gazzetti kienu bdew jużaw il-crossword puzzle, kellhom bżonn kien hemm xi ġurnalist li kuntattjah qallu isma' di x'se nsejħla bil-Malti kienet logħba ġdida l dak iż-żmien u kull gazzetta kull rivista kienet ikollha waħda minnhom. U l-Professur Aquilina waqaf jaħseb ftit u qal ara mela cross bil-Malti huwa salib, salib. L-erq huwa silb, dak huwa l-erq fil-Malti. Aqdu ma' forma u ħareġ bil-kelma tisliba. Tisliba llum hija kelma li jafa kulħadd u xejn juża kulħadd, forsi ma nindunawx li hija eżempju ta' neoloġiżmu, naħsbu li antika ħafna. Dak huwa l-ewwel mod kif noħolqu l-kelma, ġifieri billi naqbdu l-erq u naqduh ma' forma. Il-mod li ieħor li l-iktar nużaw fil-Malti huwa li naqbdu zokk u miegħu nżidu xi ħaġa fuq wara, nżidu lu demb. Il-kelma teknika hija suffiss. Pereżempju ħafna żgħażagħ jgħidu illa kif sirt żibel, ikunu qed jużawha mhux forsi kif jużawha ħafna nies, jiġifieri ħadd xi kedda u ħareġ ħafna ara, imma li xrobt ħafna u ħadd ħafna alkoħol. U biex jirreferu għal dik l-azzjoni jgħidu għamilt żiblata. Ġifieri hemmhekk qed jaqbdu kelma antika ħafna li hija żibel, sewwa, kelma li ġejja mill-Qarbi. U qed jaqdu magħha demb suffiss li ġej mit-Taljan, sewwa mill-Isqalli, żiblata. U hemmhekk qed joħolqu kelma ġdida. Biss tajjeb insommu f'moħħna li n-neoloġiżmi hemm uħud li jaħdmu, li jaqbdu u jibqgħu magħna, bħal eżempju tat-tisliba li semmejna. Oħrajn li ma jaħdmux, ma jkunux suċċess. Huwa raġunijiet differenti, ġifieri l-poplu mhux dejjem ikun lest jilqa' forma ġdida. Fejn fina nistgħu nsemmu numru ta' eżempji li huma inġenjużi. Kien hemm min is-silencer sewa prova jsejħlu s-sikkieta, xwara kollox huwa dak li jsikket. Imma nistgħu ngħidu ma qabditx. Huwa dejjem interessanti li nissuġġerixxu kelma bil-Malti, speċjalment jekk ikollna kunċett ġdid li għadu frisk il-kelma mill-Ingliż ta' ma qabditx, naħseb ma nkun qed nagħmlu xejn ħażin li nissuġġerixxu. Tajjeb ngħid li hemm ħafna drabi, ħafna forom ta' neoloġiżmi li huma żvilupp fuq it-tifsira. Ħa nagħti xi eżempju. Meta ngħidu titjira, dik hija kelma antika, li konna nużawha fejn fina titjira ta' xi asfur, imma llum ħadet sens ġdid, ħadet sens ta' flight b'ajruplani ġifieri. Jew jien naf meta żgħażagħ xi ħadd seksi insomma trend jgħidulu mazza. Dak ukoll huwa tip ta' żvilupp, tip ta' kreattività fil-lingwa, maħniex noħolqu kelma ġdida u hekk, imma għandna kelma li hija antika u qed nitfawla fiha sens ġdid. Inkella proċess ieħor interessanti li jsir huwa teknikament il-kelma li hija kalk. Jiġifieri naqbdu espressjoni b'lingwa u naqilbuha kelma b'kelma fil-lingwa tagħna. Pereżempju il-gwerra birda, il-Cold War, il-ħin barrani, l-extra time fil-futbol. Dawn huma kollha modi ta' kreattività lingwistika li l-impressjoni tiegħi hija li dawn jintlaqgħu ħafna iktar mill-pubbliku minn meta nissuġġerixxu forma kompletament ġdida. U dan il-mod huwa wkoll importanti ħafna għall-iżvilupp tal-lingwa. Illum niċċelebraw bid-daqq ta' trombi u bi-speakers kbar.
Imma fl-modi, ommijietna u missirijietna kienu jiċċelebraw bid-daq taż-żaq, iż-żafżafa, il-flejguta u t-tambur. It-tim tagħna ltaqa' ma' Francesco Sultana sabiex isir jaf aktar dwar l-istrumenti tradizzjonali ta' niesna. Strumenti tradizzjonali Maltin għandna varji. Għandna minn dawk li huma tan-nifs, minn dawk li huma tal-korda u dawk li huma ta' perkussjoni. Il-każ li ħanitkellem fuqhom jiena huma purament tan-nifs, dawk li bl-Ingliż aħna ngħidulhom woodwinds. L-oriġini ta' dawn l-istrumenti ġejja minn ċivilizzazzjonijiet varji li x'aktarx kienu jgħixu hawn Malta. Qed ngħidu fosthom l-Arab, xi forsi komunitajiet Griegi u komunitajiet oħrajn li x'aktarx minħabba l-istrumenti għandhom terminoloġiji semitiċi dawn nistgħu nattribuhom għal kulturi semitiċi oħra li kienu jgħixu ovvjament f'Malta. Allura ġabu magħhom dawn l-istrumenti fejn ma' żmien daħlu flimkien mal-kultura tagħna u saru ħaġa waħda mal-Maltin. Jekk nieħdu pereżempju l-istrument il-flawt Malti li narfuh bħala l-flejguta jew il-fifra, il-flejguta sħiħa hija magħmula minn kannol ta' qasba sħiħ fejn min qed jaħdem dan l-istrument ser jaħdimlu din il-kaxxa li nafuha bħala l-bejta. Il-bejta għandha xoffa fejn magħha taħbat l-arja. Biex taħbat l-arja max-xoffa biex tagħmel il-ħoss ser ikollu bżonn il-sien tal-injam li jiddaħħal ġol kannol tal-qasba u dan l-sien jinħadimlu minfes fejn tgħaddi n-nifs għalhekk jissejjaħ minfes. Jaħbad max-xoffa u jagħmel il-ħoss. Biex il-ħoss jinbidel u jagħmel in-noti differenti, jinħadmulu dawn it-toqob. Sewwa dawn it-toqob nafuhom bħala l-irfis. Waħda ngħidulha rifsa, tlieta jew erba' ngħidulhom rifsiet. Tajjeb, meta wieħed jafas l-irfis ser jibdel in-noti tal-istrument. Strument ieħor illi huwa marbut mal-kultura Maltija nafuh bħala ż-żummara. Iż-żummara huwa strument illi jeżisti wkoll f'partijiet oħra tan-Nord Afrika, jeżisti wkoll f'partijiet oħra tal-Italja t'isfel u jekk tikteb żummara biex ngħidu hekk biex tfittex fuq dan l-istrument x'aktarx ħajtilgħu l-istrumenti bħalu li huma jew Eġizzjani jew pereżempju Tuneżini u huma tal-istess għamla li jinvolvu qima li huwa ċ-ċilindru prinċipali li fih l-irfis bħalma rajna fuq il-flejguta ta' qabel. Il-qima ngħidulha qima li xija wieqfa intu d-doqqa. Għandek magħha marbut bedboot, il-bedboot illi huwa il-qasba. Il-bedboot jiddaħħal ġol qima kif tistgħu taraw hawnhekk, jitpoġġa fil-ħalq jindaq billi wieħed jafas fuq l-irfis. Sewwa, il-bedboot ukoll għandu terminoloġiji interessanti. Għandu l-bieba illi hija din id-daqsxejn ta' qata fil-qasba stess u għandu wkoll xi dawra ħajt biex iżomm din il-bieba milli tinqasam nafuha bħala t-tilqima. Huma terminoloġiji li x'aktarx ġejjin mill-komunità agrikola fejn kienu jlaqmu s-siġar jew ilaqmu l-pjanti u l-iktar ħaġa viċin il-ħidma ta' dan l-istrument kien propju t-tilqim tas-siġar, allura kienu jgħidulha t-tilqima. Biex naraw strument ieħor Malti biex ngħidu hekk li jiġbaħ ukoll iż-żummara li għadna kemm rajna huwa iż-żaq. Iż-żaq li huwa magħmul minn dak li ngħidulu ġild, li huwa ġild sħiħ ta' annimal. Il-ġild ikun magħmul minn annimal misluħ sewwa fejn tinżamm il-ġilda intera tiegħu sakemm nifforma basketta arja biex induq. L-istrument li jeħel fih nafuh bħala s-saqqafa. Is-saqqafa hija magħmula essenzjalment minn żewġ tiżmamar, waħda hija żummara, żewġ tiżmamar ma' ġenb xulxin. Waħda illi kif tistgħu taraw għandha 5 rifsiet u waħda illi għandha waħda. Sewwa, il-waħda ħażżomm li nota dejjem kostanti biex isservi b'dak l-Ingliż ngħidulu drone, bil-Malti dak ngħidulu id-dewwiema. U mentri l-oħra li tagħmlilna l-melodija nafuha bħala l-qima tal-leħen. Mela għandna żewġ tiqwiemi fejn xulxin imdaħlin ġo dik li ngħidula qxejra
li essenzjalment xogħla din xejra hija s-servi ta' protezzjoni għal bdiebet tan-naħa ta' wara u s-servi wkoll ta' appoġġ għaż-żewġ tiqwiemi biex jintrabtu flimkien. Is-saqqafa bil-qxejra b'kollox tiddaħħal ġo qarn, dak li qed naraw hawnhekk, tajjeb. Il-qarn qiegħed hemm biss biex jgħin lill-istrument jgħajjad iktar u din kollha kemmi tidħol ġo l-ġild minn għonqu biex jingħaw nonfoħha tagħmel li l-istrument sħiħ bil-forma tal-annimal stess li nafuh bħala iżżaq. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.